F'ittra iebsa l-Assoċjazzjoni tal-Ġudikanti Maltin ġabu fix-xejn l-artiklu ta' Ivan Camilleri ta' The Times dwar żewġ avukati Thomas Sant u Janika Barbara. Dwar dawn it-tnejn it-Times sostniet li huma se jingħataw il-warrant ta' avukat wara li għaddew mill-eżamijiet neċessarji, iżda fil-passat kienu weħlu sentenza sospiża fuq reat kriminali. Madankollu f'dikjarazzjoni rari u bi kliem meqjus, l-Assoċjazzjoni tal-Imħalfin u l-Maġistrati ħasset li tiċċara punti skorretti u gidbet l-artiklu tat-Times. Bi kliem iswed fuq l-abjad, l-Assoċjazzjoni tal-Ġudikanti spjegat li fil-verità iż-żewġ avukati nataw il-libertà kundizzjonata u mhux sentenza sospiża. Il-ġudikanti ħassew li anki ċaraw punt ieħor żbaljat li kiteb dwaru Ivan Camilleri tat-Times dwar il-kondotta taż-żewġ żgħażagħ. Hawnhekk l-Assoċjazzjoni tal-Ġudikanti qalet li ż-żewġ avukati li għadu għall-eżami tal-warrant quddiem iż-żewġ imħalfin kellhom kondotta nadifa. Fuq dan kompla jisħaq l-avukat taż-żewġ żgħażagħ John Bonello. Huwa minnu li dawk kienu nagħtaw conditional discharge. Issa jekk wieħed iqis il-liġi tal-probation li taħta tingħata conditional discharge, tinduna li conditional discharge mhijiex ostaklu biex tingħata warrant. Issa ikun hawn min jgħidlek illi dawn għandhom ikunu ta' kondotta tajba. U għana ħanġu wkoll għal-kondotta tajba. L-kondotta hija regolata mill-liġi ta' ċertifikati tal-kondotta. Sewwa, il-liġi ta' ċertifikati tal-kondotta tgħidlek li min ingħata mhux biss conditional discharge imma kwalunkwe deċiżjoni taħt il-liġi tal-probation, inkluż conditional discharge, dik ma taffettwalux il-kondotta. Dr. Bonello żied jgħid li r-rapport skorrett tat-Times m'għandux iċaħħad lil dawn iż-żgħażagħ jiksbu dak li hu bid-dritt tagħhom. Kun dassew ħasra jekk minħabba li tqajmet skorrettament dawn iż-żewġ avukati jiġu mċaħdin mid-dritt li jaħdmu.